Id-donazzjoni li George Farrugia bil-ġurament qed jinsisti quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li għadda lill-Ostingat ħolqot skumdita kbira fil-Partit Nazzjonalista. Madankollu, id-deputat uffiċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fennek-Adami iddikjara l-konvinzjoni morali tiegħu li l-eks Ministru Ostingat huwa nadif. Kemm hu nadif il-kollega tiegħek? Ħafna. Mhux l-istess taħsibha d-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg li b'reazzjoni għal mistoqsijiet ta' One News hija qalet li ma kinitx aċċetta donazzjoni mingħand in-negozjant George Farrugia. Kont aċċetta donazzjoni ma' George Farrugia? Ma naċċetta donazzjonijiet mingħand ħadd. Mistoqsi dwar din id-donazzjoni li ngħatat lill-Ostingat mal-Malta Today il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għall-ewwel darba ddissakka ruħu u ma jridx jassoċja ruħu ma' din id-donazzjoni. Min-naħa tiegħu kiser is-silenzju tiegħu fi 8 xhur mal-ġurnal The Times of Malta l-eks Ministru Ostingat li qal li kemm hu lanqas il-familja tiegħu qatt ma rċevew donazzjoni minn George Farrugia. Id-donazzjoni li George Farrugia qal bil-ġurament li tal l-Ostingat fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fetħet possibiltajiet ġodda ta' investigazzjonijiet mill-Korp tal-Pulizija. Meta 8 xhur ilu Ostingat ġie investigat mill-Korp tal-Pulizija, qatt ma niżżel kelma dwar din id-donazzjoni ta' 2000 euro li rċieva minn George Farrugia. Hija kien batni kien hemm attività tal-Partit Nazzjonalista organizzata minn Ostingat u hemmhekk kontajt donation ta' 1000 euro. Meta kienet din jekk jogħġbu? 2008.